L-avukatu sindku nazzjonalista Karol Aquilina ingħata mal-125,000 euro fuq medda ta' ftit aktar minn 6 snin għal xogħol part-time mal-uffiċċju tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. Aquilina, bniedem qrib ferm ta' Simon Busuttil u parti mill-amministrazzjoni nazzjonalista, kellu paga garantita ta' aktar minn 20,000 euro fis-sena għal xogħol li ma kienx jaqbeż il-25 siegħa fil-ġimgħa. Apparti din il-paga u konsulenzi li nata, Aquilina seta' jagħmel xogħol privat fil-bqija tal-ħin tiegħu. Prassi li llum l-istess Aquilina jikkritika bħala parti minn oppożizzjoni negattiva b'kilba qawwija għal poter. Iżda kif jgħid il-Malti biex tiskonġra trid tkun pur u dettalji bħal dawn jitfgħu aktar dawl fuq l-aġir aggressiv tal-esponenti nazzjonalisti fil-konfront tal-gvern preżenti. Aġir li jirriżulta wkoll mill-fatt li Karol Aquilina huwa qrib ferm ta' Richard Kakija Caruana, il-bniedem wara Gonzi PN li fassal l-istrateġija aggressiva mmexxija minn Simon Busuttil fl-aħħar ġimgħat. Aquilina, ex viċi sindku u llum sindku ta' Siġġiewi, kien fost dawk li nhar l-erba' marru mad-deputat Jason Azzopardi biex jagħmlu wirja qabel il-bidu ta' kawża fil-qorti miftuħa minn ċittadin privat. Bħal Busuttil, is-Sindku Nazzjonalista kien qrib l-aggressjoni lejn il-ġurnalisti ta' One News f'avvenimenti li anqlu wkoll reazzjoni mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Iżda Karol Aquilina ma kienx waħdu. Kif żvelajna fl-aħħar jiem, huwa kien akkumpanjat minn bosta avukati oħra b'ħaġa waħda komuni bejniethom. Il-koll ħaxnu butom taħt Gvern Nazzjonalista u llum qed jirrikorru għal manuvri bla skrupli biex akkosta kollox jerġgħu lura għal poter.